Emmen li fit-8 ta' Ġunju se tieħu l-ewwel pass lejn il-bidla li trid int, il-bidla li hemm bżonn, il-bidla għalik. Emmen li bil-vot tiegħek il-Partit Nazzjonalista biss jista' isseħħ il-ġid u t-tama, kun it-tama u flimkien ejjew inxekklu it-tama fattieħor għal-futur aħjar għalik, għal uliedek, għall-eżiż tiegħek, għal dan in-nazzjon li aħna l-koll tant inħobbu. Ex qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg waqt il-Masreli li sar fil-pjazza ta' Siġġiewi fejn il-Partit Nazzjonalista laq il-kampanja elettorali ta' żewġ elezzjonijiet importanti li se jsiru s-sibt li ġej, dik tal-Kunsilli Lokali u l-oħra tal-Parlament Ewropew. Il-Partit Nazzjonalista dejjem hemm għalik u bil-provi. L-istorja tiegħek għalina hija importanti. L-elt tiegħek irridu nġorruh miegħek. Il-ħolm tiegħek irriduk twettqu mingħajr dewmien. Int għalina tfisser ħafna. Fl-eluq ta' din il-kampanja Bernard Gregg fakkar kif il-Partit Nazzjonalista se jibqa' dejjem hemm mal-ġid tal-poplu Malti u Awċi kemm fuq livell lokali u anke dak Ewropew. Għalik aħna lesti namlu kollox. Għalik aħna rridu intejbu r-rotta ta' pajjiżna. Għalik irridu nroddu il-pajjiż lura lill-poplu kollu. Għalik irridu li l-pajjiż jitmexxa kif jistħoqlok int. Għalik irridu li jissewwa jirbaħ għax int ma ħaqek xejn inqas mis-sewwa. Il-kamp tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif l-aħħar snin rajna gvern mifxul fi ġlied intern tant li spiċċa nesa lin-nies. Illum erġajna għandna gvern laburista f'taqbida interna feroċi li qed teddet l-istabilità tal-pajjiż. Donnu bil-mamul, gvernijiet laburisti dejjem iwasluna f'salib it-toroq. U tantu mifxul li ma jistax jifmek. U kien hawnhekk fejn Bernard Gregg fakkar fl-importanza tal-vot tas-sibt li ġej. Kull vot li ma jintefax għal Partit Nazzjonalista huwa tiġdid tal-liċenzja tal-Gvern biex ikompli jittradik. Kull vot li ma jintefax għal Partit Nazzjonalista huwa vot li jsaħħaħ lil min seraq xaħam jew ix-xaħam. Kull vot li ma jintefax għal Partit Nazzjonalista huwa vot biex jihrax l-attakk fuq il-ġurnalisti, il-Parlament u l-ġudikatura. Kull vot li ma tafdawx fidejn il-Partit Nazzjonalista huwa vot li jkompli dajjef lilek stess. Kull vot li ma jintefax għal Partit Nazzjonalista huwa vot biex il-bidla li teħtieġ ma tibdiex isseħħ. Kristin Mamo, Annet News.